Fl-aħħar jiem isem David Gonzi, iben l-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi, issemma f'investigazzjoni brabta ma' ċriki mafjużi. Iżda din ma kienitx l-ewwel darba li l-avukat David Gonzi issemma f'każi serji fejn kien hemm suspetti ta' legat attivitajiet kriminali kbar. Fi snin li għaddew David Gonzi kien issemma b'mod kontinwu brabta mal-każ skandalus tal-Fondazzjoni Taljana Salvatore Maugheri, każ li beda minn investigazzjoni tal-qrati f'Milan dwar korruzzjoni fil-Fondazzjoni San Raffaele. Maugheri kellha rabtiet ma' Malta permezz ta' sussidjarja bl-isem ta' Sib Laboratories Limited u li segretarju tagħha ma kien ħadd ħlief l-istess David Gonzi. Fl-2012 numru uffiċjali tal-istess fondazzjoni kienu ġew arrestati u investigati dwar frodi ta' 70 miljun euro u ma kienu akkużati li ħadu flus mill-kontijiet bankarji ta' din il-fondazzjoni u batuhom f'kontijiet bankarji ta' kumpaniji oħra, fosthom f'Malta. Il-Pulizija Taljana kienet sabet li l-Fondazzjoni Taljana batet 15 miljun euro lill-kumpanija li s-segretarju tagħha kien David Gonzi, jiġifieri lil Sib Laboratories Limited. Fl-investigazzjonijiet kienu ħarġu dettalji dwar kif kienet topera l-Fondazzjoni Taljana, fejn instab li l-istess fondazzjoni bniet xibka ta' rabtiet ma' ħafna nies prominenti li għandhom il-kuntatti neċessarji. Issa David Gonzi huwa suspettat li jinsab fiċ-ċentru ta' każ dwar kumpaniji tal-gaming u ħasil ta' flus immexxija minn organizzazzjoni mafjuża bbażata f'Kalabria, fl-Italja. Dan sar magħruf l-erba' kif isem David Gonzi kien fost il-128 persuna suspettati minn investigaturi Taljani brabta mal-istess każ. Fis-stqarrija David Gonzi ċaħat li jinsab fiċ-ċentru tan-netwerk ta' kumpaniji mafjużi u qal li l-awtoritajiet Taljani għadhom ma kellmuhx.